Il-kandidata tmexxija tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qed jagħżel li jżomm l-istess lingwaġġ tal-kap preżenti, Simon Busuttil, meta fil-Gażini madwar Malta u Għawdex qed jiltaqa' mal-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista. F'diskorsi mill-aktar negattivi u f'attakki bl-aħrax lejn il-Gvern, Delija qed jipprova jirbaħ il-vot tan-nazzjonalisti akkaniti billi jwassal il-messaġġ li se jżomm l-istess tonalità negattiva ta' Busuttil. Mela, maħniex pajjiż normali għal Delija fil-Mosta f'lingwaġġ li jirrifletti dak ta' Simon Busuttil, Beppe Fenakadami u Jason Azzoppardi. Mela maħniex pajjiż normali, dan mhux pajjiż normali. U din ġlieda li ilha li bdiet il-Partit Nazzjonalista dejjem kien minn ta' quddiem biex jiġġielidha. Delija qal ukoll id-demokrazija medda. Id-demokrazija qed tarġa' titnaqqar bil-mod il-mod. Ikkritika l-mod kif il-Gvern daħħal numru ta' drittijiet ċivili fosthom id-divorzju u żwieġ bejn persuni tal-istess sess, qalli bil-Labor fil-Gvern hawn kajos u anarkija. Daw iridu d-divorzju, intihulhom. Daw iridu l-kaċċa, intihulhom. Daw iridu il-gay marriage, intihulhom. X'pajjiż hu da? Di normali! Meta tkellem dwar il-valur tal-familja, tkellem dwar kif dan u l-iktar importanti għalih u għaċ-ċabċib tal-udjenza preżenti għalilhom li juliedu wkoll taħt in-nazzjonalisti għamilhom. Però l-ħames titfal tiegħi kollha taħt in-nazzjonalisti għamilthom. Mbagħad waqaft u issa forsi nagħmel ħadd